Bejn Jannar u Settembru ta' din is-sena s-settur turistiku Awċi kellu riżultati pożittivi ferm. Il-maġġoranza tal-operaturi f'dan il-qasam raw titjib fin-negozju tagħhom meta mqabbel ma' dak tal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Dan ħareġ minn stħarriġ li kkummissjonat l-Assoċjazzjoni Awċi għat-Turiżmu fost kategoriji differenti f'dan is-settur f'din il-gżira, fosthom dawk tal-akkomodazzjoni, tar-ristoranti, iċ-ċentri tal-qadis, ta' attrazzjonijiet turistiċi, ta' trasport, l-operaturi turistiċi, Destination Management Companies, l-Aġenziji tal-Ivvjaġġar, l-Aġenziji tal-Proprjetà u l-kumpaniji ta' konsultazzjoni fil-qasam turistiku. F'kumment telefoniku ma' dan l-istazzjoni il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċi għat-Turiżmu Joe Muscat innota l-persentaġġ għoli ta' membri li qalu li din is-sena kienet aħjar mis-sena l-oħra. Kif kien mistenni jidher li s-sena li qegħdin fija hija s-sena ta' rkupru u dana ġie korroborat ukoll bir-riżultat ta' dan l-istħarriġ li għamilna fejn qegħdin ngħidu li kważi 69% tal-membri li pparteċipaw f'dan il-survey qalu illi l-ewwel 9 xhur ta' din is-sena minn Jannar sa' Settembru kienu aħjar minn Jannar u Settembru tal-2021. Dwar ir-riżultati fix-xhur tas-sajf, 62% tal-istabbilimenti qalu li n-negozju f'dan iż-żmien kien ferm aħjar mis-sena ta' qabel, filwaqt li 28% qalu li n-negozju għalihom baqa' l-istess. L-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu talbet ukoll l-opinjoni tal-istabbilimenti dwar il-miżuri tal-baġit għall-2023. Il-maġġoranza tagħhom 79% qalu li l-aktar miżura li se tolqod b'mod pożittiv lin-negozju tagħhom hija dik dwar is-sussidju fil-kontijiet tal-enerġija. 10% oħra semmew b'mod pożittiv il-cash grant għan-negozji żaru medji u l-bqija nnutaw li l-Gvern se jkun qed ikompli jagħti sussidju fuq il-kera. Meta mistoqsija dwar liema miżura relatata direttament ma' Għawdex se tkun qed tolqothom b'mod pożittiv, 67% minnhom semmew l-inċentivi għal turiżmu fit-tul f'din il-gżira fix-xhur xitwin. 11% oħra qalu li l-bini tal-mitjar rurali se jkun ta' benefiċċju għan-negozju tagħhom. Ġie notat ukoll l-impenn tal-Gvern li jsaħħaħ is-servizz tal-fast ferry kif ukoll il-miżura li Għawdex se jibbenefika minn madwar 60 miljun euro f'investiment taħt l-inizjattiva Sustainable Urban Development. Finalment l-istħarriġ juri wkoll kif 69% tan-negozji qed jaraw li bejn wieħed u ieħor se jkollhom l-istess riżultati s-sena d-dieħla, filwaqt li 13% qed jgħidu li se jkollhom aktar negozju meta kkumparat ma' din is-sena.